Arani issa reġa' fetaħ ħbieb u beraħ biex ibiddel il-ħajja tal-ifqar fost il-fqar, din id-darba f'Tagaytay fil-Filippini. Fil-programm tal-lejla il-preżentatur Joseph Ketkuti u t-tim tiegħu se jmexxu ġabra b'risq dawn il-persuni. Ketkuti kien għamel xi żmien il-Filippini biex jaħdem mal-foqra u qal li kien emozjonat immens meta ra bajneh li ma faqar jgħixu fih dawn il-persuni. Ma' One News Ketkuti qal li iktar minn qatt qabel dawn għandhom bżonn iżjed għajnuna wara li ġimgħat ilu żbroffa il-vulkan li jinsab madwar 75 km il-bogħod mill-kapitali Manila. L-iżbrof kien segwit minn terremoti pjuttost qawwija li ħallew ħerba fil-pajjiż. Aħna Faranisa dejjem ngħidu nbidlu l-ħajja tal-Maltin mill-lejl għan-nar. Din id-darba ejja ħanibdu l-ħajja ta' daw it-tfal li wara kollox ukoll maħuta u kollox parti mid-dinja tagħna li huma inqas ixxirtati minna ejja ħantuhom id-dinjità li jistħoqilhom. U għalhekk illejla kunu magħna Faranisa, jiena nkun qed nistennikom jien u t-tim tiegħi Faranisa sabiex id-dinja nagħmluha naqra żgħira imma importanti nagħmluha aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.